Komplit il-kompilazzjoni tax-xita kontra Rodrik Kassar mixli bil-qtil ta' martu Bernice Kassar fit-22 ta' Novembru li għadda fil-qorti preseduta mill-Maġistrat Joe Mifsud xed l-Ispettur Wayne Camilleri li jesebixxa xi affarijiet li nstabu fil-karozza tal-vittma fosthom kopji tal-proċeduri legali li l-vittma kellha mal-akkużat. Fil-karozza nstabu diversi dokumenti birċevuti, emails, screenshots u kopji tar-rapporti tal-Pulizija, checkbook u kartiera. L-espert tal-qorti Antoine Mouliet xed kif il-vettura li kienet qed issuq Bernice ġarbet ħsara li tammonta għal madwar €221.96 hekk kif l-imputat kisser waħda mill-ħġiġ tagħha. Xut ieħor spjega kif għamel rikors fil-qorti tal-familja biex jitlob li jesebixxi il-proċeduri tal-medjazzjoni tal-qorti tal-familja tul il-medda ta' din il-kompilazzjoni. Din ix-xhieda ġiet sospiża minħabba li flatti li ġew eżebiti f'dan l-istadju ma kienx hemm ir-rikors li fetħet Bernice Kassar biex it-tifla tattendi l-iskola għax hu ma rridx jiffirma. Din il-kompilazzjoni se tkompli nhar 18 Ottubru fil-11 ta' filgħodu. Madu Sabkota ta' 25 sena minn Nepal ammetta li sera anzjana ta' 75 sena 5 tiem ilu f'San Pawl il-Baħar u ġie arrestat wara li ġie identifikat minn filmati tas-sigurtà. Sabkota ġie mixli b'ser aggravat u li kkawża ġrieħi fuq l-anzjana. Assistit minn avukat tal-għajnuna legali, in-Nepalis ammetta l-ħtija fl-akkużi miġjuba kontrih waqt li fil-qorti ntqal kif l-akkużat m'għandux impjieg fiss. Fid-deċiżjoni tiegħu il-Maġistrat Joe Mifsud qallu li f'dan il-pajjiż ma jistax ikun li l-anzjani li jkunu qattaw ħajjithom jaħdmu jirsistu għal familthom jiġu attakkati fit-toroq. Il-Maġistrat temm jgħid li dan hu messaġġ ċar li l-vjolenza m'għandix tiġi tollerata. Ir-raġel inżamm arrestat filwaqt li s-sentenza mistennija tingħata f'Ottubru.